Ftit aktar minn sentejn jew 26 xahar l-Awtorità tad-Djar iffirmat ftit aktar minn 1070 kuntratt ma' familji li kienu jeħtieġu l-appoġġ tal-Istat biex ikollhom ir-residenza tagħhom jew sidien ta' postijiet li jpoġġuhom għad-dispożizzjoni tal-Istat f'dan ir-rigward. Fost il-kontratti iffirmati 674 huma l-postijiet tal-akkomodazzjoni soċjali, filwaqt li 373 jagħmlu parti mill-iskema Nikru biex nassistu. Dan kollu jirriżulta minn żewġ mistoqsijiet parlamentari tad-deputat Ivan Bartolo li twieġbu mill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodri Galdes. Mill-informazzjoni pubblikata wara li tpoġġiet fuq il-mejda tal-Kamra joħroġ li l-kuntratti tal-akkomodazzjoni soċjali kellhom kirja li tvarja bejn €185 fis-sena għal €11,178 fis-sena. Il-postijiet huma mferxin f'57 lokalità madwar Malta u Għawdex, jiġifieri medja ta' 11-il post f'kull lokalità. L-iżjed tliet lokalitajiet li fihom ġew fermati l-aktar kuntratti simili jkunu Ħalluqa, l-Imsida u San Pawl il-Baħar. Min-naħa l-oħra jekk wieħed iħares lejn l-istess informazzjoni provduta l-iskema Nikru biex nassistu, il-kuntratti ffirmati kienu maqsuma f'37 lokalità madwar il-pajjiż, jew medja ta' ftit aktar minn 10 postijiet fil-lokalitajiet konċernati. Hawnhekk l-aktar 3 lokalitajiet li raw kuntratti taħt l-iskema kienu s-Sanna ta' Għawdex, il-Gżira u Żurrieq. Din l-iskema tipprovdi l-opportunità lil dawk li għandhom post vakanti biex jikruh lill-Awtorità tad-Djar fuq perjodu twil ta' żmien għal skop ta' akkomodazzjoni soċjali. Il-terminu tal-kirja u ta' 10 snin fejn matulhom il-kera tiżdied b'2% fis-sena u wara terġa' tingħata lis-sidien oriġinali. B'hekk permezz ta' din l-iskema komplew jiżidu l-postijiet li l-Istat ikun jista' joffri lil dawk li jeħtieġu saqaf fuq rashom minħabba diversi ċirkostanzi soċjali.